Il-kampanja tal-Partit Nazjonalista għal-Pinnis għaddeja ġmela f'kull lokalità minn Għawdex għal-Malta. U s-sibt filodu kien imessi il kap tal-Partit Nazjonalista Bernard Grek jintaqa' mal-qriema. Akkumpanjat mid deputati tad distret kandidati għal elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew tal-Konsilli Lokali, Bernard Grek kellu iċ ċans li mux biss jitkellem ma' nis li kienu għet jishtru minn fuq il-Monti, izda anke mal l-bajji din Waqdin iżjara Bernard Grek sema tan-nis dwar ir realtajiet li affaċċjaw il-Maltin u għawċin u maħom insista li l-gvern għandu joffri soluzzjonijiet konkreti. L-lum mux biskenna merħba sabiħa u għanke għamlu n-nappoċ biex inkomplu naħdmu, maħafna li sinkwitati fuq il-krizi kbira li għaw fil-pajis. Fuq il-fat li għanna gvern il-li tantu min maqtuħ nis tantu għam mifxul, il-li sfortunatament mux iħat jatikas il-problemi li taħussu n-nis. Mhux biss isemmu it-traffiku, isammulek l-olli tal-ħajja, isemmu l-ambjent, isemmu lek diffikultaj diffikultajiet kbar fil-lokalita fħal ormi minħabba nuqqas direzzjoni tajba fil-kunsil lokali u għallura mek t-kompli konfermaw kem il-poplu għet jifem sewx, għet għanki għalix Il-poplu malti għawċi bħal il-sajjen sap inkwetatu kold dwar il-krizi li għanna fil-qalba tal-gvern bil kap tal-partit nazjonalista Bernard Grek ifakkar fakkar li l-partit nazjonalista kim ta' li jġilet għal-poplu biex jinġibu lura it-let sbtarijiet u bil u l-flusnura l insteru u x-xibka ta' korruzzjoni u frodi tinqabad darba għal dejjem. Meta jikilmu fuq l tal-ħajja n-nis l il dejjem ol dejjem jolew, għallura emżon li kunem t jkun kunem gvern il-li jatikas u li jindirizza din il-problema fost l-oħrajn. Diversi jitkelmu maħna dwar l-qatma stennew li Roberta bella jġibruħub dal-mot. U għallura jipretendu li prim ta' pajis flok jattakka l-ġudikatura l-magistrati l mħalfin għanzijati jatijom s-saha kolo jappoġom biex s-sir ġustizja. Bernard Gregg fakkard war l-importanza li fit-tminja ta' ġunju kull-individu johroċi vota biex jassigura li l-lokalità tijaw tkun minn kandidati li verament jixti u l-ġit tal-lokalità u membri parlamentari ewropew denji li jamlu ġit l-pajis.